Komplet tinstema l-kawża kostituzzjonali li fetaħ il-kap tal-Oppożizzjoni Delija brabta mal-inkjesta Egrant fejn xehed l-Avukat Ġenerali Peter Grech. Fuq il-pedana tax-xhieda, Dr. Grech sostna li ma ħass li kien ġust li tiġi pubblikata l-inkjesta minkejja li kien konxu li l-Prim Ministru Joseph Muscat ried li l-inkjesta tiġi pubblikata kollha. Mistoqsija li xadda koppja tal-inkjesta lill-Prim Ministru, l-Avukat Ġenerali qal li Dr. Muscat għandu l-ogħla kariga eżekuttiva fil-pajjiż u l-inkjesta kienet waħda li tikkonċerna lilu. Saħaq li din it-talba kienet waħda validissima għal kuntrarju tat-talba li saret mill-Oppożizzjoni li kellha biss interess politiku. Dr. Grech żied jgħid li koppja tal-inkjesta ntbagħtet ukoll lill-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici li kienet jassisti lill-Prim Ministru fl-analiżi tal-inkjesta. Tul is-seduta, l-Avukat Ġenerali qal li minkejja irċieva diversi talbiet kif ukoll kien hemm diversi stqarrijiet fejn appellaw għall-pubblikazzjoni tal-inkjesta u ħass li din ma kellix tiġi pubblikata kollha kemm hi għal fatt li kieku għamel hekk ma kienx ikun qed jaqdi dmiru sew fl-irwol tiegħu. Żied jgħid li għall kuntrarju ta' inkjesti oħra li ġew ippubblikati fil-każ ta' Egrant kien hemm sezzjonijiet li jeħtieġ li jiġu investigati f'aktar dettall u f'każ li jiġu pubblikati jkunu qed ixekklu investigazzjonijiet li qatt jistgħu jsiru. Il-każ mistenni li jkompli jinstema' nhar id-9 ta' Ottubru li ġej.